Fi kliem l-avukat Franco De Bono, it-talba għal ħelsien mill-arrest ta' Carmenu Ċantar ma kienx ġiet sottomessa immedjatament, iżda saret aktar tard wara kważi 6 xhur sabiex il-prosekuzzjoni tistieden ix-xhieda ċivili. De Bono appella lil qorti biex tieħu konsiderazzjoni l-età tal-akkużat u l-konnessjonijiet tiegħu mal-komunità filwaqt li suġġerixxa li jistgħu jiġu imposti kundizzjonijiet adegwati li jirriflettu s-serjetà tal-każ. Il-prosekutur Anthony Vella opponit it-talba billi enfasizza s-serjetà tal-każ u rreferi tal-istqarrijiet ta' Ċantar mal-pulizija li skontu urew animożità u rabja lejn il-qraba tal-vittmi. U sostna li l-qorti trid tikkunsidra r-riskju possibbli għall-familji tal-vittmi u għall-pubbliku in ġenerali. Wara s-sottomissjonijiet il-qorti rrifjutat it-talba u Ċantar baqa' miżmum taħt arrest. Il-prosekuzzjoni kienet rappreżentata mill-avukati Anthony Vella u Kayleigh Bonnet mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali assistiti mill-Ispetturi tal-Pulizija Kurt Zara u Wayne Camilleri. Ċantar kien rappreżentat mill-avukati Franco De Bono, Francesca Zarb, Adriana Zammit u Antea Bonnici Zammit. Il-familja ta' Ġus kienet irrappreżentata mill-avukati Mario Mifsud u Nicolas Mifsud, filwaqt il-familja ta' Mifsud kienet rappreżentata mill-avukati Arthur Azzoppardi, Jacob Magri u David Farrugia Sacco.